wanna lura li kom al program, jihur guys, kif intkom? Nisabotaj, bid-daq uqa. Dejjem bid-daq uqa, ux vera, kek ġima u l-ohra. Bifim niskont, aħja. Xiex naraħ nitħa. Xiex rridni nagħmel. Jiena ġajt inaqgħod magħkom, imma did-darba. Welcome, man. Mhux bil-ħelu. Le, ejja. Lekel illum, le, daqshekk ħelu. Namlu naqra dieta. X'taħseb? Bifimni. Ġej sajf hu. Irridu nikxu ftit hu. Hekk naħdmu dis sajf. Għalfejn ħares li jew jitħaqdam. Ma jienek il-vegetarjan illum. X'għandkom? Jiena. Ekkellmu naqra. Jiena ħa nagħmel soppa. Manuel, soppa bil-curry. Soppa bil-curry f'April. Iva. Ma bata hekk taqxejn. Ebbene, mi għadu mux taħi sħana, vurdi sħana għadna l-ura. Pero bat it-tini plat, għanamel tiġilx insalata bil-mango, għanna għalab minna għall-ohra. Isma verita, sabiet varja kultanta. U inti, Aaron, xande? Jena. Mana nafnu mux jazzew illum. Għanamel arroncini. Arroncini, arroncini. Ġobni dik, arroncini. Arroncini. Li għandi arroncini bit-tiġilx u l-pesto, u bat għanamel bżarah darmimli, bit-tonta zzejt u l-kapunata. Nice. Isma, immorru għat televoting question, għanda x'taqsam ma' Shepherd's Pie, dini għaffaċli. Li ma tibta laħam jintuża Shepherd's Pie l-ħarruf, il-majal jew inkella ċanga, mux il- Cottage Pie. Mux, sorry, il-Cottage Pie, mux, et tara x'tagħmel li Steve toqgħod fi x'kinni qabel, toqgħod tgħid li għalek. Mela, il-Cottage Pie. Ijaris il-misoqsija, il-Shepherd's Pie għanda laħam differenti. Ekku. Mela, lim wieħed, iċ-ċanga il-majar il-ħaruf imur mal-Cottage Pie. Dikki. 5061516 għarris għazda tajba, kull SMS jisa 58 cents. Tistaw tibbu dawn ir-rigali, grazzi għal Aaron City Vault ikla għal-tnejn, hamper minant Maple, voucher minant Maple u hamper bil-prodotti President, valur totali ta' 82 euro. Għanej dekħalix, għax Steve teħaris li, għanej dekħalix. Fimna naqra xanki għax. Il-missossija rajni għabel, u għadna Cottage Pie. U Shepherd's Pie. Mbagħad wara Steve ġifuj għalli le, mu Shepherd's Pie, għatlu le, Cottage Pie. U baqgħet moħħi nibda nsajjar. Għanibda nsajjar. Nara, għan refuċ ħaġa oħra, Manuel. Lallu, għanibda nsajjar. Nara, morru fuq, għara, sakemm Manuel beda, nara, jaqli faqih. Ismawni, morru fuq il-paġna ta' Facebook, tinsewniex, kull ġimgħa morru hemm faqgħuna like, għan nitilgħu fin-numri wkoll. U aħna ta' dan mhux ħanħallukhom xejn. Tistgħu tirpu water filters hemm il-microwaves, hampers, ara dil-ġimgħa għandna 249 euro rigali. Proset. Dik il-persuna rebħet ix-xarabank xi ma tilu. Kemm sa tiġi tixbru? Ejja qudiem il-bintaron. Vera dan. Kemm hu ċar. Marwel jimporta tibda u tfawlu l-kifulu l-majk. Jien hawnhekk għandi ħafna ingredienti għal din riċetta. Bdejt bil-ewwel riċetta li hija il-vegetarian nut roast, okej? Hija tip ta' meatloaf mingħajr il-meat, mingħajr il-laħam. Għandha nuts u għandha l-faqih, karotti, spinaċi. U l-pearl barley. Mela hawnhekk sajjar basla u żewġ sinni tagħhom u 200 gramma portobello mushrooms. Ħanżid żewġ karotti f'maħ cooking. U dawn ħansajjarhom ftit. Sada tant ħanibda nitfa' l-ingredjenti flimkien. Hawnhekk jien għandi il-pearl barley. Min dal-pakkett sajjart 150 gramma. Okej? Whoops! Ħanżidu ħabaq frisk imqatta u nfakkarkom hemmhekk mal-faqih kien hemm is-salvia u t-tajm u għandi ħabaq u tursin hawnhekk, okej? Ħanżidu l-qoxra tal-lumija jagħmel toma tajjeb ma' dawn ingredjenti. Tajjeb ħafna. Nħawdu hawnhekk. Fir-riċetta taraw li hemm miktub jew parsnips jew karotti. Jien illum qed nuża l-karotti. Tajjeb. Issa ħanżidu 50 gramma cranberries nixfin.
għanna 100 gramma ġewż imkisser, 100 gramma ġellows imkisser, ħanżidu marfa pumpkin seeds u marfa sunflower seeds. Taħlita vera tajba. Issa, il-purpali lest, dokku ma lesti ħanħawdu hawnhekk. Issa li rridu nagħmlu once il-karotti jinżlu naqra iktar, inżidu spinaċi huwa lest issa, żewġ ponnijiet spinaċi frisk, baby spinach. U dawk inħalluh jinżel hemmhekk bisħana. Ħanħawdu dawn il-ingredienti flimkien, dan huwa l-bażi tal-vegetarian nut roast. Għandna nuts, għandna seeds, il-cranberries, dawk il-ħwarar tajbin. Issa, li rridu nagħmlu wkoll għandna il-bajt xi nżidu u ovvjament għandna dit-taħlita u fl-aħħar biex naqdu s-soltu nużaw il-breadcrumbs. Il-breadcrumbs sa jgħinu biex dawk il-juices li joħorġu jiġu kif tgħid. Il-breadcrumbs jixxorbu dawk it-tomit. Ħana jdilek sabiħa, jassorbi. Jassorbi, jassorbi. Illum ma nafx kif qed nara ħel saħibna Manuel. Bigrinta. U id-daħqa li qed jitħaq xejn ma toġobni. Issara. Mela minn flok breadcrumbs illum se nuża l-galletti. U għandna bżonn 25 gramma galletti. Tajb ħafna. Ħanġibu għom frak. Inżidu dit-taħlita ma' din. Sa' nżidu tliet bajdiet imħabtin flimkien mal-frak tal-galletti. Iżda kull ma rridu nagħmlu nħawdu kollox flimkien, jiena hawnhekk għandi l-low tin preparat, imdellek bil-kari tal-forno fil-qiegħ, din se jraġgħu l-forn 200 grad Celsius għal xi 50 minuta sija, ok? Fidejk Neil. Tajjeb Manuel, mela jiena nilħaq tfajt hawnhekk borma tisħon tista' tgħid tisħon u saħnet sew. U ħanagħmel nibda bl-issoppa li qedtilkom hawnhekk tal-passard u ċiċri bil-kannella u l-kari. Mela, bħal kull bażi oħra, ħanibda ħantija, mhux ħantija tew kont jien, u laqas ħantija ġinġer folja, b'verità il-ġinġer imur magħha soppa ta' datti. Ħanqatta basla bajda, butir, jiena soppa inħobb dik it-toqlija ta' butir. Mħalluha issir il-ħaxix hemmhekk fil-butir joħroġ it-toma tiegħu. Dejjem inħobb nagħti dik it-toqlija ta' qabel. Tabdux bil-Malti borma titfgħu l-ħaxix kollu hemmhekk u jfaħjar. Issa kemm ma tkunux taħt xi dieta partikolari ma tridux assolutament xejn toqlija. F'dak il-każ jien nissuġġerilkom li tagħmlu dil-biċċa xogħol. Nibdew billi ntfgħu l-ħxejjex. Basal u karfuż u għanti u kol il-butir miegħu. Jien ma nħobbx nitfa' il-żjud ħafna qabel, għaliex meta nitfgħu iż-żejt qabel hemm it-tendenza li jista' jinħaraqlek qabel ma nitfgħu il-ħaxix perse. Nkum nqalbu daqsxejn. Tajjeb. Ħansit il-passard. U ħantieħ ftit kannella.
Ejja nużaw l-uċċarina. Għalli mux jaqalna ħafna. Ekkora. ċum bat jaħsatkom u jinżerv daqqa. U ma jkorkomx il-porzjon li tridu. Ejja bwis. Marix nazaġera. Kannella. Jan kella. Jelli bittom it li rrit. U l-kari, minna għal-oħret nuża. Ma il-kari, ġifiri. Mux problema li s-sussidulu. Kajja bwis. Ċiċri? Ċiċri? Għan itfa jinsu nofs l-ammont. Li għandi fil-bidu għan għalli komplament għall-axħar. Għan għalli kittuqlija għaddej jemmek. Pal-kull sopp oħra. Waħda mill-affarijiet importantissimi pal-met il-kom huwa it-toqlija li jkollna fil-bidu. Ħallu għassir bil-mod u maħħa ħan żejt ftit. Ftit trab. Tajjeb. Ta' stop tal-ħaxix. Ħan żejdu mat-toqlija. Mela, nqalbu ftit. Mela, fl-axħar, ħan lessi bil-les it-toqlija li ħan servi maħħa fl-axħar, kull man di bżon uwa. Taġena maħdej, fuq għawi, bċiċri li fadal, kesċu nuts, tajjeb, u kol għandi koriander frisk, daħan qattaw, naqduħ b'dal-mod pal dejjem Nafsu hekk, ma xuxin, un bat inqattaw. Billa s-sihbi. Ejja, fiftit zejt għan għalli daw, inħalla t-koriander maħħom. Fil-verita, tisser għaddinti, nuru ktar tart t-tiktar dettan. Ma u xalik, xalam l-inna. Mela, jina għal-kem diġan dir ross se t-sir fuq n-nar għandi t-tiġiġa mis-fjura u koll li huma l-ingredienti li ħan kunet namela l-rizotto, pratikament, etnam, et-tinsajr għanzi l-rizotto minissa għax rridu jibret ftit, ħalli ktar tard imur nistgħu dawrhom arancini flimkien, però dik hija r-riċetta l-oħra. Issa nixtieq nibda r-riċetta li għandi tal-bżar aħdar mimli, bżar aħdar ċoweħet nuża l-bżar il-bell peppers, il-kuluriti, verament żewġ bżar it-tbieħ, u rrid nimlihom tip ta' kapunata li ġo fiha nżid it-ton ta' żejt. Qed inżomma wkoll ton ta' żejt li mhuwiex fiż-żejt fil-brajn, nużaw daqsxejn żejt taż-żebbuġa. Biex nibdew nsajru l-kapunata u nibdew it-toqlija għal-kapunata. Hawnhekk għandi it-tewm, il-basal, kif ukoll ftit skup tal-karkus imqattar qiegħ. U dawka jibdew jinqlew. Għandi brunġiela, nkalkulaw ftit brunġiel imqatta pulit, li ħajn tuża biex jimla l-bżar aktar tard. Unqattaw f'dadi puliti wkoll. Dak issa ħajtlu fit-taġen jeqlew mal-basta u t-tewma. Kif ukoll kif għedtilkom il-ftit zok tal-karfusa. Nħallu ħajsir hemmhekk u nkomplu nqattaw il-komplement tal-ingredienti. Mela, komplement tal-ingredienti, ħan kunet nuża. Cherry tomatoes, ħan naqsamhom minn nofs u sempliċement inżidhom fit-taħlita, għandi ż-żabbuġ mingħajr għadma u għandi wkoll il-kappar. Dawka mal-ħin ħan żidhom, mela, il-kappar. Iż-żabbuġ sewwa, il-bżar, cherry tomatoes, li naqsmhom minn nofs, mbagħad għandi t-ton taż-żejt. It-ton taż-żejt kif għedtilkom mhux ton taż-żejt fil-verità ton fis-salmura. Hawnhekk għandi daqsxejn polpa tat-tadam ftit sokkor u ftit ħal illi jagħtuh dik il-sweet and sour Taljan jgħidu l-agro dolċi ġol kapunata. Għandi ftit ukoll ħobs ta' sandwich, qed iment ukoll ħa nagħmel qattaw irqiq flej l-aħħar, inxarbu ftit sejt taż-żabuġa naqra ħwawar, niksil bżar bih flimkien mod sar u dawk indaħħalhom fil-forn. U hekku għandi t-toqlija għaddejja. Kważi l-ewwel parti tar-riċetti tiegħi hija preparazzjonijiet.
Għalmettilkom għandi r-ross għaddej għattin il-riċetta illi da kumbat ħajkum mimli bil-tiġiċ mixwi l-imkien mal-pesto mbata unek għandi u koll il-kapunata illi bdejna nsajruwa aktar tartara u il-rizultat finali bl-ingredienti kolla li semmejtilkom sadattant għamurru r-reklami. Għankompli għonek bid-darba bit-tini riċetta għanna il-vegetarian nut roast fil-forn ħanibda torta u koll vegetarjana hija torta bil-laġina ta' spelt għanda taħlita ta' cream cheese bajt ħaba u ġobon fil-nofs u ħanispiċċa dekorazzjoni ta' ħaxix kemmi grillijatu nej fil-witch u nitfawa ġol forn. Mela ħanibdew bil-mili għonek kien għandi 250 gramma mascarpone. Ħanħawduha flimkien ma isu marfa ħaba imqatta. Nafġu l-mascarpone. Ħanżidu bżaru melħ. Issa ma' dit-taħlita ħanżidu tliet bajdiet tistgħu tużaw wisk. Jien ħanitfa' tnejn biss. Ħanżidu ftit ġobon imħallat jew parmigiano isu żgħu xi magħrif ġobon imqatta. Jiena niksib naqra taħlita ġol forn, ġol fridġ u qed nuża lila. Issa il-bażi ta' din it-torta hija din. Preparajt pastry case hija bis-spelt flour, ok? Bit-tqiq ta' spelt. Kull ma għamilt 200 gramma spelt flour, tqiq ta' spelt, għandi wkoll 100 gramma butir fin u ftit melħ. Għadhom bil-isfar ta' bajda jew naqrilma u għamilta blind bake, vudri ftaħta ħallejt iż-żejjed meta sajjarta fil-forn għall-kwarta it-trimjajt il-ġemm. Din mhijiex imsajra kompletament. Din tgħinni meta nagħmlu torta bħal din li l-qiegħ ma jibqax imxarrab jew inkella nej. Mela din it-taħlita sejra hawnhekk. Kif għatilkom meta nagħmlu l-baking blind, kull ma rridu nsajru xi 15-20 minutes. Aw min jitfa karta strozza fil-witch u titfaw baking beans jew ross u ovvjament mbagħad taqla kollox. Mela din hija taħlita. Issa li għamilt jien hawnhekk, għandi taħlita ta' tadam imqatta u ħaxix igrillat. Il-ħaxix sajjartu biss ftit ġol forn biex inneħilu l-ilma, ok? Mhux biex isir kompletament, għax sa jkompli jsir ġol forn. Issa jien kull ma ħanagħmel layers ta' ħaxix imdawwar hawnhekk mat-torta. Għandi l-brunġil, għandi ż-żukkini, hawnhekk għandna t-tadam ukoll, dak kollox, u mbagħad nitfawwa ġol forn. Fejn sejrin? Manil, fidejk. Mela, grazzi Manuel, u badni eżatti, qed intella kien huwa minn ġol misfun għaliex użajt minn tal-borza porzjon ġo borza li tal-lija fil-borza. Ġifieri nkun naf eżatti kemm qed nagħli tajjeb. Hawnhekk srattant il-ħadd ukoll tajt toqlija ħafifa dal-lews. U hawnhekk fuq chopping board ħantih daqta sikkina ħafifa. Mhux li nġibu żgħir però nqattgħu biċċiet. Hekk ara xejn biċċiet imdaqsin. Nżidu hemmhekk. Miegħu ħanżid
Da xej, kidney beans. Tajbu saj kidney beans salbot. Għandi ukoll żewġ baslit żgħar, żewġ xalots nqattaħhom. Dan nibda l-mod. Ma jkollkomx xalots, issu użaw forsi xi spring onion sajbin ukoll. Tajjeb mela. Dak jiżdied hemmhekk. Tajjeb wisq. Issa għandi waħda mill-frottijiet favoriti tiegħi biex inżid ma' xi insalata tajba. Għandi il-mango, un sertat vera sabiħa, anke l-kulur tagħha. Kienet tinħassa, ġifieri bħala kif il-kulur kif meta tħossha. Mela, tajb infatti inħobb inżomm ngħin fil-friġġ għall-ħabib tiegħi għaliex inħobb nagħmlu l-smoothie tal-mango hux vera sievi. Inta li jattejt? Mela għal-min għalija. Mhux għalik li nagħmel jiena. Kienu interference ma smajtek. Ejja. Mela, nqattaw xejn. Kubi kubi kif ħobu ngħidu aħna. Kif ma temminix Nil? Xinu? Hekk qed lek kienu interference. Interference? Dak mhux interference, għax qed telhom jitfulek il-mikes. Allura ma tkunx taf x'qed jiġri. Mela l-mike ma widnejhom qabbadni. Ma xi mbagħad joqgħod isaffar f'idnejk. Għalek. Kollox maħdum bi-pjan. Kollox maħdum bi-pjan. Mela, għanna dawk il-kuluri sbieħ. Issa, fl-aħħar għandi ftit tursin u ftit koriander frisk li ħan zidu. Ma kollox il-verità. Wasissa tal-jom, weraq sħaħ. Pero ħabba li qtajtom dan mod. Jiena ħantijom umbad. Daqqa ħafifa sikkina. Tursi issa ħafna ma jarfuħx it-tursin mill-koriander. Nassigurakom li jekk tħarsu sew lejhom minn viċin tal-fuq. Dan il-koriander għandu iktar pizzi, tajjeb iktar daqqiet fini. Meta tmorru għal ħaxix għoddulu l-pizzi tat-tursin, ta'? Nispera li smajtu minnu fejtulu l-mike. Jekk tibqgħu ma tarfuhomx, tistgħu dejjem ixxommu. Tajjeb? Ma tistax tadlu l-pizzi nej. Nispera fejtulu l-mike. Tfulu, tfulu. L-għaw li għajdinna bil-pizzi, mbagħad jgħidilna bil-mike. U għajma mela ma tarafhomx. U jinna. Imma forsi ma jkollok id-dubju. Mhux. Issa, ħanħallat sew dawn l-ingredjenti magħhom. La darba għandi kien huwa lest imsajjar. Ħan niftaħlu l-borża. Ħansidu. Hemmhekk. Msaru melħ. U naqal xej zejta z-zabuġa. Nħawad kollox u nħalli t-tomiet hemmhekk jitħaltu. Meta żidu l-kinwa sħun jgħin ħafna illa għaliex it-tomiet jinkorporaw aħjar kif jgħid seħebna. Jiżviluppaw aħjar. Fl-aħħar part issa kull ma ħanagħmel huwa li ħanagħmel it-taħlita bħalma għamilnek mill-darba bajt u tqiq tajjeb. Però ħandija magħha ftok ħalib normali ħantija coconut milk. Mbagħad it-taħlita li ħan impanaħmġu fiha ħatkun fiha. Breadcrumbs normali. Breadcrumbs normali u coconut. Take it easy. Jaw tibt tissajjarin. Take it easy. Qottot il-pizzi. Ejja sajjar, jaħra xadar. Vera ma lejt li xejn is-sen il-ħaq nagħmel jien. X'waħda għandu xi qabad miegħi llum. F'idejk hija, f'idejk. Mela. Araw nek għandha ir-ross li qed ilkom tar-risotto li qed nagħli ħalli dan insajru l-aranċini fil-verità ħallejtu jiġbed nara sewwa sakemm assorba l-likwidi kollha u tgħidu ftit ġobonna naqżejra lej butir u tursin lej l-aħħar. Mela fil-fatt hawnhekk għandi l-kaponata li issa xxuttat mhux ħażin, żitta l-ħaqt dak iz-zokkor u l-ħal il-kappar u ż-żebbuġ. Tajta wkoll ftit waraq tal-ħwawar friski użajt il-ħabaq f'dan il-każ, imbagħad żitt il-passata tat-tadam u zitta naqri l-ma, ħallejta t-tek-tek naqra sewa, ħalli il-brunġiela tirtab. U hawnhekk għandi l-kaponata illi waslet is-savera biex ix-xuttat mhux ħażin. U allura issa nżid ilha ton taż-żejt. Fattettilkom li qed nuża ton taż-żejt tal-brajn mhux ton taż-żejt li jkun fiż-żejt. Allura ma nafx għalfejn ngħidu ton taż-żejt Nil. Ekku. Femm hi li naqgħad inhi.
Ismani, jiena tindawr is-soppa. Ton tal-bot, tal-ni Aaron. Għammi t-porzjon għalik. Ton tal-bot. Ton. Mena. Kik għattu zaw il-ton taż-żejt? Tistaw tażlu bejni tom it-nej. Ovvjament sa' fuq, titfawx iż-żejt hawnhekk ukoll. Għaliex inkella tiġikom żejt nija wisq. Però kieku ż-żejt ma narmiħx. Ma narmiħx għaliex kieku għandi l-ħobs li qattajt f'ċangaturi żgħar hawnhekk. Itfaħħhom ġo reċipjent u xarabhom biż-żejt tat-ton taż-żejt għaliex dawk issa ħa nużhom biex nalqu l-bżar bihom. Ara wissa x-xuttat verament kompattat it-taħlita m'għandix għal fejn tuha affarijiet bħal bajt u affarijiethekk sempliċiment inħalluha għalkemm xotta moist umda ħafna minn ġewwa. Mela, nagħmlu waħda flimkien, ħalli mbagħad naħseb wasal il-ħin għar-riklami wkoll ġa. Mela, dak nimlewha waħdek ara. Intu għat-taħlita tal-kaponata ġo fiha. Kif għedtilkom li tikonna l-ħobs li stajna xarrabnieh biż-żejt tat-ton taż-żejt imma ton li għandi l-lum huwa fis-salmura, qed intih naqra żejt jiena lura. Dan poġġuh fuqha b'dan il-mod u nqattawla ftit mozzarella friska wkoll. U dawk kej tilqu fil-forn. Kwarta kollox naħseb jien, mhux ħajħdu iktar. Għar-riklami. Għal darbora nerġgħu nintaqgħu ma' Divinja minn Wayserve di darba biex nitkellmu fuq il-organic bin, l-organic waste. Kif inti? Tajba grazie. Okay? All right. Ilna nitkellmu fuq l-organic. Kemm ilha l-proċedura? Vuri kemm ilha li ġiet fil-Firola? Bdiet kemm ilu? Għax bdiet ftit irħula l-ewwel? Ekku. Ilha sejntejn tliet snin. Tliet snin. Il-proġett beda fit-2015 bħala bdejna ftit lokalitajiet biex naraw. Ħames snin diġà. Mela. Però mbagħad is-sena l-oħra morna nationwide u issa għandna fuq minn sena niġu l-iskart tal-ikel separatament. Proset. Nerġa' nfakru telespettaturi. Qabel ngħidu għaliex qed nagħmlu hekk. X'inhu ma l-prodotti, l-ingredienti li jistgħu jmorru ġo fih u le. Ħafna nies ma jkunux jafu eżempju fuq mhux biss dawk l-ingredienti li nsajru bihom, eżempju karta strazza jew xi napkin tal-karti. Ejja nibdew minn l-ikel. Mela, fejn jidħol skart tal-ikel, illum kważi kulħadd għandu l-kontenitur iż-żgħir, dak il-kontenitur l-aħdar jinħareġ għandna nużaw borża bajda għalih u fih iridu nitfgħu kull tip ta' skart relatat mal-ikel. Tifieri jekk għandek xi ħaxix li skada jew xi l-ikel żejjed u ma tistax b'xi mod ieħor iddawru f'ikel, ikel oħra u trid bil-fors tiddisponi minnu mela dak importanti li narmu fil-borża l-bajda, fl-iskart organiku. Il-xhur tal-bajt u l-għadam. Il-xhur tal-bajt, l-għadam. Xi xewk tal-ħut, anke jekk konna xi nuts. Importanti xhur tagħhom jistgħu jintremew. Eżatt, lewsu kull tip ta' nuts jistgħu jintremew fil-borża l-bajda. Anzi għandhom jintremew fil-borża l-bajda. U apparti ikel ħammur għal forsi kellna bukket fjuri ġol vażu, ġol vażum. Taf li dak ġiet tismoli minnu, x'fejn? Ġol iswed jew ġol organik? Mela, din daqsxejn triki ħanajtek, jekk għandek xi pjanta żgħira jew bukket fjuri, dak iva tista' tiddisponi fih fl-organik. Però jekk ħadd iżbarat għandek il-ġnien u ħadd dur xi siġra, f'dak il-każ dak ma jistax imur fl-organik. Mela, isek ma tħarx minn ġol bieb u ħriġ minn ġol tieħu, x'vera lele. Vuri qegħdin nitkellmu fuq fjuri xi bukket fjuri, xi pjanta żgħira li forsi tajna l-weraq jew ma baqgħet. Ċħaja, imma le, mux nizbru l-ġnien. U nabdu dak kollox u naqtaw biċċiet lele, zgurli. Dak il-każ, dak il-tip ta' skart irridu noħdu fiċ-ċentru tal-iskart. U naf li l-karta strazza l-baking paper imnaqra diffikulta. Għax dik inpoġġu l-ikel fuqha, hekk kollha xi fdalijiet tal-ikel fuqha wkoll. Iva, però dik il-baking paper għandha jisu xema. Allura ma nistgħux nagħmluha fil-borża l-bajda rridu narmuha fil-borża s-sewda. Però jekk użajna xi gazzetta jew inkella għandna xi napkins jew xi karti li nużaw waqt l-ikel, eżatt, dawk nistgħu nitfgħuhom iva fil-borża l-bajda. Anzi tajjeb ħalli anke jekk ikollok xi ħaġa li qed tagħmilek l-ilma sakemm toħroġ il-borża l-ġabra jekk titfala xi napkins li kellek fuq il-mejda, tajjeb ħalli jkun jista' jixroblok dak il-likwid. Naħseb semmejna kollox hemmhekk. Iva, importanti fejn jidħol chewing gum dak m'għandu qatt jintrema fil-borża l-bajda però jmur fil-borża s-sewda, però l-affarijiet oħra relatati mal-ikel irmu rridu ma' iskart. Issa dal-proċess kollu
Għalix? Mela, kemm il-darba semmejna l-lan tal-wej servu għappart li naqsu l-skart, dak l-skart li bil-fors irid jiġi ġenerat, irridu naraw kif ħansir indawruh f'riżorsa. Allura, għalhekk huwa importanti li l-skart tal-iker imur fil-borża l-bajda u mhux fil-borża s-sewda. Għasempli li ġi raġuni meta nitfaħ fil-borża l-bajda ħajjiġi fl-impjantana u ħajgħaddi minn proċess biex kun jista' jtina l-enerġija. U fil-qoddim, meta jkollna l-Eco Hive Complex, ħankunu nistgħu il-prodott finali jisir kompost. Okay. Hija xi ħaġa tajba ħafna x'u mbagħad dak il-kompost jista' apparti li dejjem qed innaqsu l-iskart li jmur fil-landfill dak il-kompost u mbagħad jista' jintuża l-agrikoltura. Interessanti ħafna u in-nies draw illum li jużaw ovvjament l-organic box. U l-inseparaw il-waste minn ħaġa l-ora, mhux biss l-organic imma wkoll il-borża s-sewda fejn jiġu injections, seringi, hazardous waste. Wudi apparti lilkom snin tal-muna fuq dawn l-affarijiet u l-proċess u x'għandna bżonn nagħmlu, illum il-ġurnata nemmen li iva n-nies draw anki s-sajts fejn jistgħu nieħdu xi balki way, balki refuge u affarijiet hekk. Interessanti ħafna. L-lum il-pubbliku dara li l-iskart għandu jiġi separat biex ikun possibbli nindawruh f'riżorsa. U jekk xi ħadd bħalissa tjarana ma jkollu xi oġġett u ma jafx kif jiddisponi minnu kull ma jrid jagħmel kuntatt magħna jew fuq il-free phone 800-7-22-00 jew inkella fuq is-social media, Facebook page Way Serve Malta nkunu nistgħu nikkomunikaw magħhom. U l-Eco Hive, għan issem kelmu ftit iktar fuq, fejn qed dal, fejn sa jsir? Mela, bażikament, l-Eco Hive huwa il-matab, il-magħruf bħala l-matab, il-pjan huwa li ħajkun erba' impjanti, fejn kull impjant ħajkun jista' jitratta t-tip ta' skart. Bħal skart organiku, skart riċiklabbli, u mbagħad skart ieħor li jibda li bħalissa mill-borża s-sewda ma tnoħdu xejn. Għalhekk huwa importanti li ħajkonna dawn l-impjanti biex ikun possibbli li l-skart wan ma jikkontaminax l-arja u nkunu nistgħu ndawruh f'riżorsa. U meta semmejt enerġija u l-kompost, x'tip ta' enerġija wkoll qegħdin nitkellmu? Bħalissa mill-organic qed nittrasformaw f'enerġija sewwa mill-gassijiet li joħorġu u kien qiegħed jisu ġo ballun kbir u jkun qiegħed hemm għal ċerta ġranet minnu jibdew jsiru l-gassijiet u l-gassijiet jiġu trasformati fuq il-grid nazzjonali. U meta ħajkonna l-Eco Hive Complex, il-pjan huwa li nkunna biżejjed enerġija għal-għawdex kollu u ftit iżjed. Ġifieri ara naqra b'dik il-borża żgħira, l-borża l-bajda li noħorġu nhar ta' tnejn erba' u l-ġimgħa kemm qed nagħmlu. Proset ħafna, grazzi għat-tagħlim li dejjem itina fuq il-programmi tagħna. Grazzi Devinja nkomplu bil-programm. Tajjeb wisq mela, jiena s-soppa hawnhekk il-ħadd għaddejda bil-hand blender. Tajjeb. U li ħa nagħmel flok ħalib ħantija il-ħalib ta' trab. Jew solt u krema. Allura nżieda ħalib ta' trab. Fl-aħħar, tajjeb kif għadha sħuna. Ħawada. Issa fil-verità tistgħu tużaw tuwa meta tkun iddur bil-hand blender. Verità iktar ma tħawdu dal-ħalib jibqajdu u jiġi. Tajjeb, jiġi jiskom zittu ħalib. Pratikament frisk normali. Nġun tfoq xej fuq in-nar. U fl-aħħar neġun tuwa waħda bil-hand blender. Mela, sera t-tant. Mela, u naraw x'fad li n-nar dik l-insalata. Dan huwa il-garnix tas-soppa. Tajjeb, li għanżejnu soppa bija. Dawk il-cashew nuts, ċiċri u koriander hemmhekk. U issa hawnhekk għandna t-taħlita. Mela, għandna tqieq. Għandna bajda. Tajjeb, nħawduhom hemmhekk. U issa ħanżidula daqsxejn coconut milk. Mela allura t-taħlita diġà fija t-toma ta' coconut fija nfisha. Ħawwata sew. Fil-verità niklu healthy, kemm niklu healthy. Tajjeb jew ukollna anzi it-trend sewwa li niklu healthy kemm nifilħu, però meta naraw dat-tip ta' ikel xi ftit inqan li kien jgħidu kif inhi.
Mela, nżitt il-coconut hawnhekk mal-breadcrumbs. Ja jekk tieħraq xejn oħra. Għaliex raħ mill-aħħar irid dik l-iskorċa tal-coconut u rid it-toma tal-coconut toħroġ fuq kollox. Xi ħaġa ma żidtx hemmhekk hija ċ-ċili. Iċ-ċili jmur ħafna ma' riċetta bħal din. Issa mbagħad dak inħallih f'idejkom. Mela, tiġiġ il-panura u hemmhekk it-taħlita tal-breadcrumbs. Mela, nuża furketta. Nbillu hawnhekk. Mbagħad nagħmlu fit-taħlita tal-coconut. Tissu taqluhom, taqluhom ġifieri fiż-żejt deep frying biex niftehmu. Jew inkella tagħmlu kif qed nagħmel jiena tajjeb ġotaġen. Tissa wkoll tagħmluhom fil-forn, però tagħmluhom fil-forn, attenti li ma tagħmluhx grill qawwi ħafna għaliex il-coconut hemm it-tendenza jinħarqilkom ħafna iktar malajr. Mela, ftit żejt hawnhekk. U xi ħaġa li għamilt ukoll, tajthom strippi rqaq. Ħalli ma nissugrax li jinħraq li minn barra bħal metta l-oħra u strippi rqaq. Ħa missugrax li jinħarqu li minn barra u jibqgħu li nejjin minn ġewwa. Tinsewx li qed nagħmlu t-tiġix fl-aħħar mill-aħħar. Tfaw iktar. U pratikament nibqa' għaddej dal-mod. Sakemm narhom ħadu dak il-kulur debi. Ħabib tiegħi, inħalli f'idejk. Li tgħid inti? Dejjem dejjem nerħu. Jiena naqli daw pratikament. U nista' nessilek il-plat biex tiekol, eh? Imagġi x'jien ħan ikol. O, ma tafx li jien għalik insajjer u għalik, għalik niġi, għalik niġi. Vera nejt. U, sajon os. Mela, nifqu mill-ħmerijiet li għatijajt nil, u għaddu għas-serjeta billi nibdew namlu l-aranċini. Toqdu x-tim li t-impressjonaw ruħkom dal-ħafna klim ta' zejil, nassigurakom li bejni u bejni. Ftem. Mela, il-ross. Għattajt il-tiġiċ li kelli mixwi. Jiswi jrid ukoll, kważi kważi anke ikolkom minn tal-ġurnata ta' qabel, ikollok ftit riżotto it-tiġiċ, u ma jkell komuni ħafna fid-djar. Allura pratikament qed ngħid isma' jekk għandek xi ikel minn tal-ġurnata ta' qabel tista' tuża b'dal-mod. Li ħanagħmel u issa nista' naqbad ir-ross. Ħankun qed nuża l-pesto wkoll, pesto tal-ħabaq u l-pesto normali li qed nuża għaliex ħanagħmel l-aranċini mimlijin bit-tiġiċ. Bil-mozzarella u bil-pesto. Mela, idejna b'daq xejn tħiq. Għalhekk frixt ir-ross hemmhekk ħallejtu ħalli jiksaf ftit. Nżidu biċċa mozzarella. Ftit tiġiġ. U mbagħad il-pesto. U nerġgħu nalqu bir-ross. Importanti li konna it-tqiq ħendi għal dejna għaliex ħad iġu bżonnu. U nibdew niffurmaw il-blalen tar-ross tagħna li jkunu kif qed ngħidu mimlijin bil-pesto, bit-tiġiġ u bil-mozzarella. Nerġgħu nagħmlu oħra flimkien. Kieku r-ross ikun qatt daqsxejn iktar dejjem aħjar, iktar ħallikom taħdmuha b'mod kondu. Ovvjament ir-ross milux ħafna li sar għalhekk frixtu hemmhekk għax rittu li waqqalu temperatura kemm jista' jkun malajr biex inkun nista' nimmanuvrhom tajb għax il-bqija jekk ir-ross ikun jaħraq ħafna diffiċli ħafna li taħdimu. Ma jżomx u apparti jekk iweġġawkom ukoll. Mela nagħmlu l-ħofra fin-nofs kif għamilna l-ewwel bli marfa stess fejn kunu nistgħu npoġġu l-mozzarella, it-tiġiġ u l-pesto. U nerġgħu nagħlqu bir-ross. U mbagħad b'għajnuna ta' tqiq nerġgħu neqilbu fuq il-bord niffurmaw il-blalen tar-ross. La darba jkollna l-aranċini lesti b'dal mod, waslu f'dal l-istadju,
Nkunu rridu nimpanawhom. Sal biex nimpanawhom rridu nagħmlu taħlita normali ta' tqiq, ovvjament diġà għandna, mbagħad inħabtu żewġ bajdiet għadhom il-panura u jiġu moqlija. Daw tistgħu tservuhom kemm kbar u kemm żgħar, issek tidu tagħmluhom żgħar m'għandikomx par irridu toqgħodu tagħmlu l-milli fin-nofs imma tħaltu l-ingredjenti kollha flimkien. It-toma tal-pesto flimkien ma tiġi xul-mozzarella, nfakkarkom li r-ross huwa pjuttost sempliċi għaliex kull ma tajtu huwa daqsxejn chicken stock. Fit-tisjira tiegħu daqsxejn weraq tat-tursin imqattar qiegħ u kif ukoll għamiltu abbundanti fil-ġobon. Dik id-daqsxejn butir lej l-aħħar tar-risotto la darba jekk saħ ir-ross ħatejnek iżhom iktar maxuxin. Fit-tisjira mbagħad mhux se jtiehem xejn, anzi il-butir jerġa' jintelaq u ma jkollkomx xi tomitta xi butir. Imma sempliċiment ir-ross ikun ħatejnkom ħafna b'dan il-mod li tistgħu taħdmu. Daqsxejn lob vera, però żgur li ħadmu ħejdilkom. Però fil-verità kif qed inti fil-bidu għerin, meta jkollok xi risotto u jkun farallek żejjed miġra qabel. Iktar ħajkun komdu biex naħdem. Għalissa mhux daqshekk. Mhux prattiku nil biex naħdemhom daqshekk friski r-risotto, tifhem? Tarawni pjuttost jisni nbagħti daqsxejn biex niffurmhom, imma l-arross ikun kesaħu mbagħad ikun iktar faċli li timmaniġjaw. Tara wara b'daqsxejn żgħira tqiq, però ix-xogħol xorta nagħmlu u noħorġu dawk il-blalen tar-ross li kif għedtilkom issa kull ma jkun imiss dawn imorru fil-bajt imħabbat u għandi il-breadcrumbs. Il-breadcrumbs li ktibtilkom fir-riċetta huwa panko breadcrumbs li huwa l-breadcrumbs li jużaw l-Asians u iktar raf mhux daqshekk breadcrumbs il-finut u fit-tisjira qed dik il-qoxra pjuttost spajkjata ħan użaw il-kelma jekk dik bil-ponot. Jena fadal li naqx nagħmel hawn, ħankompli waqt li jmorru għar-riklami u iktar tard nistgħu taraw li kel kollu li għandna preparata lilkom illum. U għandna hawnhekk lesti blikel tal-lum, festa oħra, min sa jibda l-lum? Għandek il-soppa. Rose, infatti, fuq il-soppa nibda, dik il-soppa tal-passar bil-kari u l-kannella u ċiċri. Fija daqsxejn, kax nas. Taħlita hekk, imħaw daqsxejn interessanti. U mbagħad għamilt hemmhekk dik l-insalata tal-kinoa bil-tiġiċ impanat bil-kokonat. Jiena hekk għandi dik it-torta tal-mascarpone bl-aġina ta' spelt u għandha il-ħaxix imżejjen fil-wiċċ. Dik kellha l-mascarpone ħabaq ftit ħwawar u kellha l-bajt palamili l-aġina ta' spelt u mmorru għat-tieni riċetta. Dik kienet vegetarjana. It-tieni riċetta hawnhekk għandna hawnhekk il-vegetarian nut roast, servejt hawnhekk ftit wedges tal-butternut squash u sweet potato imsajrin ġol forn, ikloħral minnu vegetarjan jew inkella tajjeb bħala kontorn ma xi jikla. Jien vera toġobni di tip ta' taħlita bin-nuts, bil-frott. Fih minn kollox. Aaron? Mela, jiena minn ħatijiej għamiltilkom dak il-bżar. Tajjeb għal-vegetarjani, għal-vegani le għax fih it-ton ġo fih. Bkull ma għamilt kaponata, zitta ton ta' żejt lejl aħħar, u mbagħad ksejta bil-mozzarella u l-ħobs mdawwar fl-olive oil. Mbagħad fuq wara dawk l-aranċini li qed taraw mimlin anke bil-pesto bit-tiġiċ u bil-mozzarella. Proses, interessanti dawk. Tajjeb ħafna guys. Mela dak kollox għallum aħna nerġa' nintaqgħu il-ġimgħa dieħla jien ma nkunx magħkom ovvjament ikun hemm Byron u mbagħad John. Nhar il-ġimgħa ħadkun magħna fir-repetizzjoni tinsewx. Nhar il-ġimgħa s-sebgħa filgħaxija TVM2, ma nwar ħaġa jkun magħna li ħreġu taraw dan il-programm. Ma ħreġiġi fir-repetizzjoni. Repetizzjoni ħabib tiegħi. Jekk trid xi ħaġa ġdida xi differenti, kif qed jgħid Manuel? Il-ġimgħa dieħla jerġgħu kollu. Ħreġiġi fir-repetizzjoni. X'aħseb Manuel? Ekku, ċaw ċaw. Narawkom id-dieħla. Ċaw għalikom.